Grupp ta' żgħażagħ minn skejjel differenti nġemgħu fil-plenarja tal-Parlament biex iħabbtu l-idejat tagħhom dwar ta' temi kurrenti u soċjali, fosthom l-intelligenza artifiċjali u l-ambjent, l-edukazzjoni u l-konsum ta' junk food fl-iskejjel. Dawn il-gruppi rnexxielhom jagħmlu għal finali tal-kompetizzjoni tal-parlamentari żgħażagħ b'żewġ timijiet finalisti minn 20 li inizjalment irrappreżentaw 175 żagħżugħ u żagħżugħa minn 20 skola. Fl-aħħar stadju tim mill-iskola sekundarja ta' Ħalkirkop fih dan il-kulleġġ ta' San Benedittu kien iddikjarat it-tim rebbieħ bil-membri jkonvinċu lil dawk preżenti waqt is-seduta parlamentari dwar għaliex l-intelligenza artifiċjali u l-AI għandhom ikunu użati b'kawtela fl-iskejjel. Paola Buġeja kienet qed tirrappreżenta t-tim rebbieħ bil-kulleġġ San Benedittu u żvelat x'kien il-fattur li temmen wassalhom għar-rebħa. Diki il-ħaġa ta' li tiddebatti li temmen fl-argument li għattajt u għalla volja forsi tgħid forsi għandhom naqra raġun tgħid le jien aħjar. Andre Mizzi mit-tim ikklassifikat fit-tieni post mill-kulleġġ ta' Sant Wistin kien iddikjarat bħala wieħed mill-aqwa parlamentari żgħażagħ. Staqsejnieh jekk fil-futur aħniex ser niltaqgħu miegħu fil-Parlament. Nkun anka fil-Kamra fejn propju għadna kif iddibattejna bħala parti mill-Parlament Malti l-ogħla fl-istituzzjoni tal-pajjiż. L-istudenti tħarġu minn aġenzija żgħażagħ. Simon Xkembri li huwa uffiċjal fih dan aġenzija żgħażagħ qal li l-proċess huwa msejjes fuq il-kultivazzjoni tal-ħiliet orali u l-arti tad-dibattitu, imsejsa fuq id-demokrazija. U naraw kif ħanqarbu l-żgħażagħ lej id-demokrazija, lej il-Parlament, lej l-aspett anke tal-vot u dan deċidejna nagħmluh permezz ta' li nagħtu opportunità liż-żgħażagħ jitejbu l-ħila tagħhom fil-dibattar, allura ħeġna bdil-idea ta' Young Parliamentarians. L-Speaker tal-Kamra tar-Rappreżentanti Angelo Farrugia qal li dan l-avveniment għandu jsir parti mill-kalendarju tal-attivitajiet tal-Parlament. L-Speaker jgħid li l-istudenti qed jagħtu eżempju dwar kif għandu jsir dibattitu fil-Parlament. Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ Riċerka u Innovazzjoni Kita Topparditanti qal li jittama li ż-żgħażagħ jservu bħala sors ta' ispirazzjoni għal ġenerazzjonijiet futuri. Fil-waqt il-kellima tal-oppożizzjoni għaż-żgħażagħ Bernice Bonello ħeġġet li ż-żgħażagħ biex ma jibżgħux jesprimu ruhom. Il-kellim tal-oppożizzjoni għat-taħriġ vokazzjonali, Justin Xkembri, appella li żgħażagħ biex jaċċettaw li fil-ħajja kulħadd jara l-kwistjonijiet minn diversi perspettivi. Iżda, saħaq li s-soluzzjonijiet għal sfidi komuni jinkisbu biss b'argumenti loġiċi. Indirizzaw ukoll is-seduta parlamentari il-Ministru għall-Edukazzjoni Clifton Grima li ratħaj li l-Aġenzija żgħażagħ għax-xogħol li jwettqu ma' dawn iż-żgħażagħ u awgura li jaħdmu għal ġid tas-soċjetà.